Nemmen illi llum ktibna kapitlu ġdid għal-Partit Nazzjonalista. Kienu dawn l-ewwel kummenti ta' Alex Borg wara li l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ħabbret ir-riżultat uffiċjali tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borg kiseb 8,905 voti, fil-waqt li Adrian Delija kiseb 8,861, differenza ta' 44 vot, illi tfisser li Alex Borg kiseb 50.1% tal-voti tat-tesserati. Meta indirizza lil ġurnalisti, Alex Borg sellem lil Bernard Grech u ringrazzja lil Adrian Delija, dan fil-waqt li ringrazzja lit tesserati kollha li vvutaw f'dan il-proċess. Jien ser nimxi spalla ma' kulħadd, ma' Adrian Delija u mal-grupp parlamentari kollu biex naraw illi verament ikonna partit maqut u jekk Alla jrid ikonna partit rebbieħ. Ir-riżultat miksub minn Alex Borg kien milquh minn entużjażmu kbir barra d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. U l-għada fil-ħodu Bernard Grech għadda ċwiefet tal-uffiċċju tal-kap lil Alex Borg bħala suċċessur tiegħu fil-waqt li awguralu għal-ħidma tiegħu f'din il-kariga tant importanti. Kienu 85.9% dawk li vvutaw f'din l-elezzjoni għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, hekk kif ipparteċipaw xejn anqas minn 17,862 tesserat. Dan it-turnout kien ola mill-aħħar żewġ konvenzjonijiet ġenerali tal-Partit Nazzjonalista meta kienu vvutaw 85.5% fl-2020 u 76.2% fl-2017. Il-votanti eleġibli f'din l-elezzjoni kienu 20,795.